L-Avukat Ġenerali naqset milli tikkwantifika l-assi ta' Jorgen Fenech li jinsab mixli bil-kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Riżultati li dan in-nuqqas wassal biex l-qorti kriminali kellha tħassar l-ordni ta' friżar imposta fuq Fenech li ma' ordni ta' friżar kienet ħarġet fl-2019 propju meta ġie arrestat brabta mal-qtil ta' Caruana Galizia. L-imħallef Edwina Grima kellha tneħħi żejn il-freezing order hekk kif riċentament ġiet introdotta liġi ġdida li titlob lill-Avukat Ġenerali biex tikkwantifika l-ammont ta' assi li għandhom ikunu friżati. Jidher madankollu li dan ma seħħx sa żmien stipulat u għalhekk l-imħallef Grima kellha tikkanċella l-ordni ta' friżar fuq Fenech. Din l-aħbar ġabet magħha reazzjonijiet ibsin ferm fosthom mill-Partit Nazzjonalista illi sostna li dan in-nuqqas min-naħa ta' Victoria Buttigieg bħala l-Avukat Ġenerali huwa konferma ċara tal-inkompetenza tagħha. Fis-qarrija l-Partit Nazzjonalista saħaq li din hija sitwazzjoni gravi wkoll minħabba l-fatt li dan huwa riżultat tal-liġijiet ħżiena li Jonathan Attard għadda mill-Parlament. Għalhekk Buttigieg u Attard għandhom jerfgħu r-responsabbiltà u jwarbu mill-kariga tagħhom.